titħol għal-Eurovision? Le, Ok. ma nistax nilpu. Għalfej? Għax mux ġanidħol. Right. Kelli insecurities kbar meta kont żgħira. Per eżempju. Per eżempju li nibża nitkellem, per eżempju illi I go with the flow, noħroġ ma' sħabi ma m'għandix abtit immur il-post fejn sejrin huma. Għalli ma nistawx għaliex inti ħoxna. Ek, bum. U speċi kont għadni vera żgħira. Ħassejta. Li Tiziana ma tridx tfal, bet fil-verità jiena qatt mettek, jiena nieħu ħsieb ħafna tfal. Imma ma kienx il-waqt, ma kienx iż-żmien. Kod nintaqa' ma' nies jgħidu li gawdija. Gawdi. U jiena ma kontx qed nieħu pjaċir. Pregnant. Xi ngħidulhom jiddi qasna f'xi ġifieri. X'ma tafx. Li speċi wellit jumej wara jaħin tlaqt. It's how it should be, you know. Tiziana Kalleja, il-mistiedna li jmiss fuq Kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.